Waħda mill-wedid tal-Gvern hija li jitlestu proġetti ta' rikreazzjoni. Minn Marzu il hawn il-Gvern beda bil-ħidma tiegħu sabiex wettaq din il-wegħda. 8 xhur wara il-Gvern lesta l-proġett ta' rikreazzjoni fl-Imtarfa. Waqt konferenza tal-aħbarijiet, il-Ministru tal-Infrastruttura Joe Mizzi qal li residenti tal-Imtarfa kienu ilhom jiġu mwiegħda b'dan il-proġett mill-2011, iżda qatt ma sar xejn. Il-Gvern Nazzjonali qed ħafna affarijiet. Ovvjament aħna qabel elezzjoni għamilna manifest elettorali u wedna fil-manifest elettorali illi aħna nkunu fil-Gvern se nagħmlu. Din hija waħda mill-wiegħda għaliex aħna edna li se jkun hemm parks illi fejn jikkrewruhom il-familja u aħna f'dan ftit xhur di waħda minn dak il-wedjiet li hija waħda minnhom qed naraw bil-fatti illi aħna wettaqniha fi ftit xhur. Il-Ministru qal li għalkemm ix-xogħol fuq il-band li sar fi żmien qasir, il-proġett twettaq mingħajr infiq żejjed. Huwa faħħar lil ħaddiema tal-Gvern u lill-privat tal-ħidma tagħhom fuq dan il-proġett. Preżenti għal din il-konferenza tal-aħbarijiet kien hemm ukoll is-Segretarju Parlamentari Ian Borch. Il-proġett ta' rikreazzjoni se jkun aċċessibbli għal persuni b'disabilità u se jkun mammar ukoll b'CCTV cameras.